Lejlit il-vot dwar l-Unjoni Ċivili l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' ma qal xejn dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Simon Busuttil kienet jitkellem fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Taxbix u dwar id-drittijiet ċivili qal biss hekk. Fejn dan il-gvern illi jippoża ta' pampalun ta' drittijiet ċivili, fejn jaqbillu id-drittijiet ċivili lest illi jiksirhom. Dak ta' Simon Busuttil kien diskors ibbażat fuq attakki lejn il-Gvern u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Kif jixraqlu illi jkun Prim Ministru ta' pajjiżna? Il-Gvern tibżawx minnu, ifqu u tibżawx u tħallux lil Joseph Muscat ibeżżakom. Simon Busuttil reġa' ma laqax l-isfida li jiddikjaraw il-konsulenzi li ngħata b'direct order u mingħajr ebda referenza diretta għal dan il-każ Busuttil kellu biss dan xi jgħid. Imma l-Prim Ministru kemm il-darba għatlu u nibqa' ngħidlu illi it-teddid, l-insulti, l-attakki tiegħu lili ma jbeżżawnix. Dan fl-istess ħin li ddefenda lil Stefano Malija li miegħu kien anke sħab fin-negozju. Fil-bidu tad-diskors Busuttil qal li kien se jagħti rendikont tal-ewwel 13-il xahar tal-Gvern, iżda mkien ma semma r-ross fil-kontijiet tad-dawl u inizjattivi oħra tal-Gvern bħal żieda fl-istipendju l-ħlas lura brabta mal-ħlas żejjed fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi.